Grazzi tal-li għazziltu li tkunu maħna. Illum id-diskussjoni għahda ja waħda attwali. din għadna f-diskussjoni t-istatejt dwar il-kontroversja politika marbuta ma l-kustjoni vitals stewards U biex t fuq dan is-suġġett zowċu ću ċuħ. Ću Mux daqstand marrufin, emma t-nej nis li jirraprezentaw s sieb politiku ġej kampi opposti u li d-diskutu it-temi tal-ġurnata wara protesta tal birax wara diskorsi tal-Prem-Ministru, tal-Kap tal-Oppozizjoni, kunu miej wara s-sigla niddiskutu tal suġġett Grazie li tullu tkunu għana, il-lum fu ekstra. Il-ġimma l-ohra kena, um, il kena t li li l l-ex-kap tal-Partin Sessa, iġin delija, u kifu koll kena t-istatajt diskors għara deċizjoni fil-orti. ċtaqna li konna l-Ministru tal-Saha da u ċtaqna u kol li kuna unek il-lum, izda għal bohra ma setax jattendi. Ix-xoqat għana li kunaw, li ovjament jikun parteċipi f-diskussjoni biex jikun nistaw, nistaw nihdu il-veduti tijaw. Mux minna naqas, izza niprofawu munawlu mill ħjar. U mux il-post staw li biex noqot nejtax maġiċ li uħur maġiċ dak, emma u koll u diffikulta biex nżomu l-bilanċ f'dawni l-programmi meta ħafna drabi l-protagonisti ma jkunux iridu jipparteċipaw in b'dow, ma'na fl-studio, Erel Kotajjar, konserlier nazjonalista kifu kol persona attif fil-partenzjonista, l-avukat Erel Kotajjar, n-ingrazjak tal-li s ħin u ma'na, u Gjorven Buġeja, mux uġdijtu ukoll, grazzi Gjorven tal-li il ħin biex kum ma'na, President Forum, Zax Laburisti, zoċuċuħ pjuttost ġodda. Jena sepp, il-mistoqsija, il-mistoqsija, li li. Li, nibda bija kieku ija naħseb naħseb ukoll ħafna nies li li, li jimmilitaw fil-lejber jistaqsu. Kif wasanna f'dan il-punt? F'punt fej bażikament hemm aċċettazzjoni li saru żbalji, aċċettazzjoni li saru żbalji li jistgħu anka iwaslu biex ikun hemm konsegwenzi ikbar minn sempliċement għaxin inna me żball, hemm żball ġenwin u um, kif wasanna saw fil opinjoni tiegħek kif wasanna dil dis sitwazzjoni fejn wara tant tista tgħid tant tifħil li kien se jkollna dil privatizzazzjoni tal isparijiet issa wasanna f'sitwazzjoni fejn qegħdin fl-istat li nieħdu l-affarijiet lura. jenna naħseb illi għanna nibdew billi nitkellmu fuq il Illum għamna sentenza illi Inatat, sentenza li qiegħda fi stadju li t appellata u li down punti. li allura għamil dawn iż żoċ punti. Nixtieq li nitkellem dwar ir-reazzjoni fuq din is-sentenza u anke dwar it-triq il qoddim Ħa dwar ir-reazzjoni, u ħanelabra dwar dan. Ir-reazzjoni dwar din sentenza mela bħallu ġima, kien sentenza. Kocħe kienem diskussjoni li saret fuq livell ta' parlament, fuq inizjattiva li ħa il-gvern, u ħarġu punti importanti minn din l-istess diskussjoni, minn dan l-istess dibattitu fuq level parlamentari. U fost il-punti li ħarġu kienem il-fat il li dan definitivament muiex gvern superf. Gvern il li huwa determinat imma illi fejn u għanzi kommess, illi fejn jistaj siraħjar jamel aħjar. Intwera bitċar u kolf matul din il-diskussjoni, illi għanna pre-ministru, illi bħalma indirizza l-sfidi illi kenna mill-2020 u d-dim, l-sfidi kienem. Determinat illi kompli indirizza anke din l-sfida. U din il-determinazzjoni naħseb illi nkunu aħjar illi nfemwa u natuwa Fl-2019, -e il partit laburista għadda minn sfidi gbar. Għadda minn sfidi fejn il-reġenerali dun nifsu kol, kienem prim-ministru, il-reżenja, u taċċans illi għaddu għal-fazi ġdida u Roberta Bella beda bit-meċċijatijaw. Dakinar, Roberta Bella kinta kelma ċara illi fuq il ħafna u sar ħafna tajjeb fi snin illi għaddew dak li sar li jista jitranġa, ejja nirranġaw. U dik il-determinazzjoni, dik il-konvenzjoni rajnija matul dawn is sentin Roberta Bella naħseb il-li għandu trek rekordċar fejn jitħol riformi fil-qasam tal-governanza. U għaldura n jafu li il-kelma ta' Roberta Abela tista tuqat fuqa. Differenza ta' ħattiju għol un-bat, li għadda bħal ġima rajna kapta l-oppozizjoni isteriku اللي جايير في البرلمان اللي تاير تا جايات لانتياو تياو نحسبين عشان تسأ سيدنا الأوبينيون كانت اللي بروفا أكثر من كله يذكر شي يا شباب أنتي بس الزوم السجوت ياو ليفل تا بارتيت التني بونت التري القديم خلي أقول نكون نستعمل أي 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 تار مش أش سيكون جفري... لا تشانس عليا لا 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 ما هو بجنسيا جبري أنتي أنتي, انتي... prezentajt l-argument li li taħt meċxija ta' Roberta Bela kien hemm paġna ġdida u bulla dubita ġej, jem numru ta' sinjali, eh, kien hemm ċertu sfidi, kien il-grey kienem kien ovjament eh, l-inkjesta ta' Daphne da Galizja, kien jem ovjament affarit marbutin mal l-polizija, kien hemm affarit mal l ġenerali, daw saru reformi li ġo u koll, kollox, bikritikati il partit soċjalista. Imma ejja nkunu, ejja l inti semmejt l-2019. Imma il-vera, il-vera, bistatejt, barbuljata, u memx kal li fal-barbuljata, saret qabel, fl-2015 u fl-2016. Meta kienem ftejim, meta kienem ftejim, permezz tal-gvern laburista, ma vajtils fej kienem il premjnistru Joseph Muscat jiena, jiena dal-fat jisu għatma jenat la fil-diskorsi tal-Premenistu, la għas fil-diskors fil-diskors ta tijuħar. jil dir realtà li saru zbali oċxeni, meta nitkellem fuq zbali oċxeni, jġviri, jiena muċħet nitkellem fuq xizbali, jiena mandiċ prova nista namel allegazzjonijiet ma mandiġ provi biex namel allegazzjonijiet ta korruzzjoni per se iżda hemm ċertament provi ċari li del kumpanija kienet kumpanija fazulla dil kumpanija ma kellix għax ta lejla dil kumpanija laqqas kella esperjenza fil qasam tas saħħa kif jista' jkun li fuq dal punt partikolari ma jkunx hemm għal inqas aċċettazzjoni li sar żbar kbir. iġveri dal huwa l-punt din hija l-mistoqsija fil-waqt li dejjem semmi l-affarijiet tajbin u fa saru ħafna affarijiet tajbin. Ma dan l grandjus. għal Għalfejn m'hemmx referenza li Ħan dam il-punt għaliex għamilt referenza u importanti li nagħmluha wkoll dan il-punt semmit l-FATF u l-grey listing nirrikonoxxu li Roberta Vela ħareġ lil dan il-pajjiż mill-grey listing fl-aktar fl-anqas żmien possibbli. Rajna dak ir-riżultat sek importanti. U dik il-problema kienet il-ġejja. Kienet il-ġejja minn ħafna snin qabel li ħatti uħor taħt il-tapit. Minn saqsejtni dwar dan il-kas, hemm il-sentenza li ja' publika għal-kulħat, kulħat jista jara, irrit nerġan il-fasidza li l lok, hemm il-ċans bħalissa għal-appell u għallura rridu nir-rekonoxxu kol u dan il-punt li l-lokon sen-semmilek qabel dwar il-triq il-qoddim, irridu nir-rekonoxxu illi il-gvern għad-deċiżjoni illi jitlob lill-qorti biex inaqqas iż-żmien tal-appell sabiex bekk tingħata jekk kun hemm bżonn ta' appell u anke il-gvern pronunzja rilu nnifsu b'mod ċar ħafna li jek appell ser jerġa' jitlob lill orti biex dak l-appell jinstab' mod urġenti għalli xirrit iċ-ċertezza sabiex ikun jista' jħares l-qudiem nkomplu nħarsu l-qudiem bħala pajjiż. U la darba jem sentenz għassa u dan l-stadju tal-appell u un-imxu minn. Jemma jessax nisforz għak t-rispondi, ma mux dik il-mistoqsijati. Il-mistoqsijati jikenet fuq l-accettazzjoni li fl-2015-2016. Apparti il- kwistjoni tal-Panama Papers. apparti l-affarijiet l-oħra, jiena qed insemmi l-deċiżjoni li inti titħolġ f'ftejim ma kompanija immexxija min tnejm innis Ram Tumuluri, Mark Poli, li ma kellomx għax għata lejla li daw telqu mil-pajiz miljoni ta' euro su U da' mish kustjoni għax kun laboristju nazjonalist U da' ma l-argument li hija għazina, ħażina, għazina u xek. nisem ja, fu li bum ta kbira, il-Prem-Ministru għan kamet għarriċ il-rapport tal-Auditor Generali għal il-jamit tal-imiet li rritu li tal u nafu n nis jafdaw il-fat illi Roberta Bella meta ta' kelma dejjem żamm. Okej. Kutajer Kutajjar, il-mistoqsija tiegħi hija. Ovjament kulħadd huwa bravu wara, ma kien hemm ukoll sinjali, sinjali mill-bidunet fuq tal fil ta' vajt. La dubju. jena jiena qabel ma jiena rewind għal dak iż Kien kritika dak iż mux fuq bħat bħu kienet jisu għet xom ezzattament min kienu l-vitals. Il-nis kienu għet fuq il-privatization, il-privatizzazzjoni. Kienem diskussjoni dwar jekk kiex id-dija tajba li morru f'dik it-trija. U jisna b'dena ninsow dil-ħagġa. Dik taħseb kienet il-problema, l problema kienet li ma konġet natu kas il-kriti. tal-privatizzazzjoni fost għaliex anki l-Partit Nazjonalista ta' iż kien qed isma' l-unika sptar li għandhom lawċin ukoll se privatizzax, ma ninsewx li għawdex l-unika sptar li hemm kien l-isptar ġenerali t-għawdex. Però il-ħabib tiegħi donnu jieħu pjaċir jinsa donnom donnom tal-Partit Laburista jibżaw jitkellmu dwar il-passat anki fiċin ħafna l-passat mhux daqshekk Għalix, Għaliex kif spegajt tajjeb inti Savior. Din ija letteralment b'albuljata U mill-2016 defni karwana kalizja. Kine diġa tikteb dwar dan u ma kienx il-kwistjoni bis għax sempliċement sejkunem se jkunem privatizzazzjoni, diġa kienem lajdut illi daw il-nies jistaw ma jkunux nies kompetenti fil-qasam tas saħħa u naturalment per ol-gvern baqa għaddej. U forsi dal-ħabibtana, li mux għaddej dinnawek, il illi l-gvern sadattant baqa għaddej. Il-Partit Nazjonalista waqt li qed kritika l ħaġa ressa żewġ mozzjonijiet fl-2018. Okej, dak iż ma kienx għaddu Roberta Bela, però tres toħra fl-2020 u daw kollha. Ivvutaw kontri għadden il-mozzjoni, dik il-mozzjoni kienet li n-nisib. Dibattitu sabiex wieħed iwaqqaf dawn il-kontratti illi dwarhom il-Partit Nazjonalista u s-soċjetà ċivili kienet it-tajt isma dan u għadil illi u għadil musa jwasala l-imkien et nħorġu l-flus fil-vojt u jena naħseb illi il-sinjali ġakken u hemm manka l-gvern anki fil-2017 fost oħrajn dawn barz per eżempju kella t skola medika ġdida dal barz daw vitals fawdex sal-ewel tal-ulju 2017 damma lan qas bis simbe wara kem t-lesta. 50 sodda addizjonali l-Istar kien ingrekku san lu qasal 2017. Dan ma lan qas bis Aħseb wara kem t-lesta. 80 sodda ġodda ar rehabilitation san sa 30 ta' settembru 2017. Damma ma lan qas bis Aħseb wara kem t-lesta. Kellu soluzzjoni l-gvern dak izmin għalija U zgur li kellu, għven jajdinna pakta sun servanda, xieġi firri, kell mat-eila l li għanna fil-kutatta tanna osservaw. l isma. Imma. L-il-in kollu, il-mistoqsija importanti nasib li nix tegħti rispondi jadi. L-argumenta dan il-għven, kull darba jinkelli debattu tu għawnek, la QA, mistoqsija u risposta. Għafna darbi mistoqsija, għafna dabbi bla risposta. Kull darba li jinnis u il- il-giljottina tal-100 miljon. Sirna nafu għara li kienem sajt letter tal-100 miljon. U l-argument kien, oj, jekk aħna għapu dan il-kontrat, u aħna maħnix cowboys naqbdu narmu l-kontrat, għanna l-100 miljon. Issa l-mistoqsija ti immaġina kiku inti kont fil-gvern. Għall-argument. U inti kellek kontrat u d-djemek. Inti avokat, inti taf li jemċertu obligu li kontrat pastaxku. Toħroċ minnu. U kien hemm ħafna diskorsi mill-Oppożizzjoni, oħorġu, oħorġu mill kontrat uħorġu mill-kuntratt. Ma jinkej kun nistaqsi lilha kif ikun kont dik il-pożizzjoni. Kont toħroġ mill-kuntratt u taf li il 100 miljun? Ħalli ngħidlek. il 100 miljun ġew wara. il 100 miljun ġew miftema f'awissu tal-2017. U kieku jien kont il-gvern stess aċċetta illi jiffirma fl-2017 din tal 100 u mhux mit miljun bista, sejvier. Sitt illi kellhom mal L-Stjuard għamlu mal-BOV 36 miljon uħra. Iġifiri l-intraptu li daw, jekk daw antiċipaw, antiċipaw din is sentenza xamlu, ftemu minn qabel. T'ajeb illi jekk il tħassar dan il-kontrat, il-gvern jintrabat, illi jgħatim il-miljon l-Stjuard, għax serġeħu l jitlura, u jħallas l dejn li għandu mal-BOV. Ok, għabu għafi. Ma konċ?

kot namlu jien bħala gvern, għaliex il-liġi jaċara daqs il-kristall kienet tati poteri saħan sitra l-ħagġa l partijiet l gvern u l avukat ġenerali dill-azzjoni seta biex waqqa fil-kontrat seta mela il-gvern stess mal-ewel. Mela ġorfin, wahda mill-offert li semmejt int ija li jem li il-deċizjoni tal-orti u l-Prim-Ministru Robert Abela għal jien rispetta il-deċizjoni tal-orti għanzi se intervjeni biex l-appell burġenza, jekk jitħolla, sissa, sissa ma' ntafax, ovjament, l-appell, imma jekk jintefa' u kol. Li jintefa' burġenza, eccetera, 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 eccetera. il-gvernet jgħid jinn ċetta d-deċizjoni. Il-mistoqsija hija. Il-gvern, missu minn flok ma' stenna li jgħidin delija, del nista ċertu punt. Direttament jew indirettament en il-gvern seta ħala ju, seta maru u, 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 u vera kienet, kienet, fisser korraġ kbir li inti tmur kontra kontrat li inti stess qabel eh, f tal-istess amministrazzjoni, ma l-pedriċ Ma taħseb li l-gvern kellu jgħamelek li jgħamelek id u kien joħroċu jenħal mill-kontrat? Nix li qabel xejn n xi reazzjoni osra fil ossor għal dak il-li għal. Ma t il-missuqsijati. Laq xejn. Eril għal, illi li kihuk kienu u kien jaqbat u jwqqaf il-kontratti. Ġviri għetjiet, illi kien jaqbat u jwqqaf fis servizzi ta' kura tas s-saxħa għal poplu malti, u għawċi, dawk li jużaw servizzi ta' Karen Grek u l ta' għawdex. Dak li essenzialment għetjiet Eril u il-Partit Nazzjonalista kniħallikom ta' servizz ta' s-saxħa. il-ma kienx jaddi fondi bl-istess mod. Inti sa' sejtni jekk il-gvern setax ħa azzjoni. Jekk kellux, mux jekk kellux. Juhu azzjoni. Infakkar illi fl-2018 kienem din il-kawza illi jem s-sentenza l u li għetni t dwar l leżutu effettivament taħħa. Din kienet d-dġa imdiet effettivament u kol il-rid n-nota illi f'pajis fejn tirregola s-sajt mela dritt, irridu nistennew illi l-istituzzjonijiet jamlu, rispettivi din il-kas il-qorti, ta'mel il-xol taħħa, tisma il-kasa biex tuħroċ bis-sentenza taħħa. U għallura irrit jistenna u jirrispetta zmin illi dak illi kien għaddej fil-qorti u l-eżetu tal-istess qorti. U għalek, saret il-talba il-li effettivament l-appell jew ta' tal-appell ikun ridot biex fl-axar mill-axar nimxun ħarsu l-qoddim. F'dan il-moment partikolari, jieġveri jena t-nifem dan l-argument u nifem l-argument tas saltata ta' d-dil, l salta ta' d bieċa lask tuwa tuza meta tritu matriċ. Imma minna ħal-ohra, jena naf, qabel ma kienem il ta' stampa ta' Bernard Grekwajdin d-dilija, l-uqa, jena naf nis li marru jaraw pazienti kellin grek, u ma tull dan iżmin, kienu jitkellmu, għax aħna Maltin, aħna nejxu jista komunità ta' żgħira, isu belt kienu jitkellmu fuq sptar, kellin grek kien mexxija minn Stewards, u ħanuża kelma tqila, mandra kienu jgħidu, għal minn sptar ġo tat-tilet dinja. Da għu kienu jgħamlu l-maintenance, kienu jgħamlu, forse jgħamlu, sinjal sabiħ ta' stewards, ġifri da, il-metanti kollok xaħat li jiġi li kollok aranġament kontratu għalem jaw, laqqa s-ikonem liċken forma li ta', ta, ta, ta monetarraċ tal-affarijiet. ċivili, daw, sa' intqal anka minn esponenti tal gvern li ħafna xogħol li kellu jisir minn stewards, anka minn vajtis, ma' tip ta' dat-tib ta' reazzjoni tal-għvern. Jek ċaħat jieġi fuq, kontu fjakkewis wis, ma', ma, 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 ma dawn kif ti rispondi għaldi? Kontu fjakki, kelko, da jisek għat jisni nejt. Jena naqbat il-xaħat, jibda jħod li il-filmati ta' dan il-program, u minflok ma jħu l filmati jħot jilab fuq il-mobile, u jinsa jifoka fuq ek, jina jena għandi kull dritt jendur ndur fuq u inti xinti ta' għamer l-argument ti ma kontu xfjakki fil-konfront ta' Vitals u Stewart's, Mux tal-li l-gvern tal-labom raw l-obligu kolla taħħom U saħan sitraħal passi biex jamlu dan. Ġviri għal dik. jadik. Ġviri eja, kinem, fil āamil, hafna, il illi, eh, stuart, u uħun nis għad dibattitu li hemm it-nejn li għadda propju bħallum fil-parlament. Prem-ministru għamel dan il-punt importanti ħafna, illi rrit nerġan enfasidza, saru fl-ħar s-snin diversi tal-bit illi minnħata Stewart sabiexin bidel il-kontrat. il kien k'insot maħħom u għallilom -um, le le, onoraw l-obliki taħħom u mux tal-li nerġan fakkar illi ħa l-azzjonijiet kolla possibli sabi xuma jkunu qed jonoraw l-obliki illi juma kella. Mela, ħanduru għal-klip fej ħadna il-mesċeja politiċi tal-żoċ partiti għu l U il-bira kien ġurnata movimentata, għal kienet movimentata fuq waħda. E nisimaw il-Bernard Grek u um mbati Robert Abela fil-kontest, fil-kontest ovvjament, da' suġġet partikolari. Embis, bħalissa, moment wieħed fejn jien lest li nkun wara Robert Abela. U illum Robert qed insejjaħlek! Uwa int bis li tista tiftaħ kawza li l-stewards u li l vitals biex iġib flusna l-ura. Iftaħ dik il-kawza il-lum u s-sibna warajk. Danu l-interess nazjonali u għahna dejjem. Għibu l-interess nazjonali Abel Kollox għal darba Robert Abela għamel dak li u għaxira mux dak illi jaqbel li lek bis il-poplu jirejt jismana nitkelmu dwar il-futur jirejt jismana nitkelmu il-poplu għawċi dwar il-pjanijiet il għanna dwar l isptar ġenerali ta' għawdeġ. fostom il-xol illi f'din il legislatura jrit jibda biex nibdew nibnu sptar ġdid fa' għawdeġ, primarjament għalikom għawġin. Ispitar ġdiet, Ispitar l-riduħu kol isostni ujħet mill lisbaħ investiment li għawġa u tal-Queen Mary University of London. għaj investiment tan sabiħ u għara tisimawx l-oppozizjoni li tan tejt, tan tejt, illi għanda l-alba l-lawdi xara kikku għat tisimu għomx l-dan il-proġet. Proġet li verament jamilna għburin li jinsab għal-gżira U għamek smajna, smajna l roberta Bella u Bernard Grek, il-birraħ il-partin s u kol għamel protesta għamek dikja silta tal-diskors ta' Bernard Grek fil-protesta ta' Robert Abela f-kazin għandin nifem għawdex, għawdex stess, ekku. U għamek ovvjament il-tema ma setax ma. Ma sta ħadd ma mit-tema tal-ġurnata li dikja hija kwistjoni tal-vitals għabbel ma manduru fuq il-mistoqsijiet ħandur fuq element politiku, element politiku. Sa pprovaw ta daqshekk riġidi fil-risposti tagħkom. Ma din hija opportunità. Issa inti inti qed il kien isteriku, il kaptu l eċetera, eċetera. Jiena jiena fil-parlamentu fil-politika kemm n-rapporta u n-diskuti u ma nafx ma nagħmilx. Dejjem da dawn l-opportunitajiet tal-Oppożizzjoni u għall-Gvern li ħatma ma jista' jitlef jekk il-Gvern ikollu suċċess jiftaħar li għandu suċċess. Jekk l-Oppożizzjoni issib ħajt ta' kien xi żball tal-Gvern, kull Oppożizzjoni tuħu il-vantaġġ u l-assalt. Din l-opportunità Fej ċertament jekk tħares l aħħar snin tal-gwerna borista forsi zbal gbir, da, da kien zbal gbir. Ta' sepp li da galvanizza, sa' mistoqsija politika, ta' sepp li da galvanizza, tajtu ċans biex il-Partit Nazjonista jiggalvanizza l poċ, jirra ruħu, jisib raġuni għal il-massi protesta, il-Partit Nazjonista, għal zmin twil, Laqqas fi zmin il-ittil ta' defna kienem gruppi ta' soċieta' ċivili jorganizzaw. Dan l ewwel protesta. Ta' sepp li tajtu għom ċans b'dan l-izbal li galvenizzaw li l u infusu għom L-unika ċans fil verità li għet Bernard Grek huwa li jżom s-sidġu, jew li jżom ma s-sidġu ta' t tal-Partit Nazjonalista. Għalix fl-ħar mill-ħar din il-sentenza dawn wara il-li għazlu bil l-lejdrin dalija jtajru minn kap tal-Partit Nazjonalista. Illum il-ġurnata t-naraw l-Blue Heroes u l-dawk li puppaw tant sidirom jfahru l-Lejdri jendalija. Etnaraw li l-Bernard Grek jiprofa jisalva ġildu mal fazzjonijiet il-li għandu fiħdan il partit ti stess sabiex ikun jista bximot, bximot, ikompli meċx il-partijt nazjonalista. Għax il il-ġurnata il-nis jistaqsu minnu fil-verita il-kap tal-Partit Nazjonalista. Uwa Adrian Delia uwa Bernard Grek, uwa min jieġbet l ispag ta' Bernard Grek, ta' kuma. fil verità l-unika opportunitajiet l oppożizzjoni un la Bernard Grek jiet jara kif se jżom ma tal-Partit Nazjonalista l-nar ma jqaċtu l-u Lillin min dat diskors. Ġvirinti ma t li dan l-izbal

juru ċertu għadabajnietom ġirmata għabieġ maħħħan. Fnax il-xarilu il-poplu il-vota fil-azzjoni ġenerali minnkeja li k'nam il-sentenza ta' dan il-kas li k'na ta' da' pendenti u minnkeja li k'nam iżoċ rapporti tal auditor ġenerali uħed fil u uħed fil-2021 il-vota għal-iġ l luniku amministrazzjoni, l-luniku gverni l-lis jista euh, juħroġna minn din l-sfida ikun gvern meċi minn Roberta Bera. ovvjament, l-ovjament, marx t-nistaqsik jek dakollu enx biex t-nata u ċans eh, turisnikom, għan poġġab liktar mot no t dirett. Ema naħseb li l-verament huwa għat ċans, jek għat ċans biex il-partizjonista ikollu xie forma ta' bandiera, muxek? Se ti tilfuħ ċans? Jow saħseb li dan u ċans li li tħarsu l-qoddim ma tuqdux. Jek ma importax ma nafx li ma konċi da' li ma tuqdux ġviri tintilfu filġ li tintilfu. Il-ħabib għal kemm il problema jitkellem fuq il-passat viċin tal-Partit Laburista. Ma jiddeja xej jitkellem dwar il-passat viċin tal-Partit Nazjonista billi qotiet il-turbulenzi li kienem fi snin reċenti rigward it u mux mexija. Ma naturalment dika jisibba daw dika iħob jitkellem dwarha. Naturalment. Eħe, dan kien moment <mumbles> l-oppozizjoni, bħalku l-oppozizjoni oħra fil-dinja. Ikolla l-moment taħħa, illi ovjament, tkun opportunità li t-kunfuq. Sa' l il-Partit Nazjonalista r-nexxilja ruħu issa memxen hlif triq wahda il-qoddim għal-Partit Nazjonalista. Pero, il barra, wara din il-sentenza, mu miex daqstant wis interessati xi ġlit ta’ kienem u x-nuqastaqbil sata' kienem fil-Partit Nazjonalista fil-snin riċenti, il-nisem mek dawk il-flus illi nataw lil lil Erba mit il l u l-vitals. 400 miljon. Il-gvern prezenti se jamel kawza l steward sa biex iġib l-ura dawn il-flejjes dak l-lum ed saqsu nisu, edini saqsu mux il-nazjonalisti, mux il-laburisti biss, għanki nis li ma t politika, anki li għandhom għal-album l-interess ta' pajizna, kull u jħallas it-taxħa f'dal-pajis u jippretendi u jazigi il-flus li jħallas fit taxxi ma jimarrux jintremew ġoċi bir blaqih u jippretendu kif għalet il-sentenza warakol sentenza għalet sar arrekkiment indebitu unjustifiable enrichment il-liħ min arxen daw tawom l-art ta'hom l-art iġifiri el ta' metri kwadri tawom 400 miljon fuq dan il-medda ta' snin u l-ura maħadu xejn hlif refer ta' toilet tal operator dak li sarf dal proġett dak il konfermaxom u l għamlu għamlu l għamlu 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 faqar ta' proġett illi proponaw għal-pajis. Ma ħalla millek, mistoqsija li ovvjament Jorvin il-referralija. Il-referralija. Vera l-passat, pa passat. U vera jiena kull darba li nsemmi fl-2015, 2016 u 2017, jisa pal dik ta' Harry Potter, jissemmu xismu. Semmu xismu, jisa ma' rizux nsemmu ismu. Nsemmu dak ma' jizistix, ma' nsemmu għomx, ma' mux dak punt Il-fattu għu, l parti l-Burista. Rebaħ elezzjoni f-Marzu maġġoranza kbira. Teknikament, iż-żewġ partiti naqsu l-voti, imma l naqqas iktar voti mill-Partit Laburista. Jibqa l-fatt li m'hemm li jista' li qed juri li hemm xi tnaqqis ta' appoġġ partit Laburista. Jiġifieri in nies jista' jkun li hemm li ġoħal protesta li jista' jkun hemm li qed jgħidu l-ek proset, jista' jkun hemm li qed jikkritikaw il Laburista għal deċizjoni izda l-appoċ elektorali għal-Partit Laburista jibqa wieħed sod. ċtaħseb li se jġri? Mandiċ, mandiċ sondax fideja palissa. Imma, ċtaħseb li se jġri? Kolor se Il-Partit il il Nazjonalista ma jistax u muwiex ser jistriħ sempliciment għax kien għaw din il-sentenza u għaw din il-krizi fil-gvern rigward il kwistjoni tal-isptarijiet. Naturalment, partit nazjonalista, se jkun ijat jimxil uddim billi jressa ovvjament il-politika tijaw għal-futur, naturalment. Għadu zmin, għadu zmin l lezzjoni niftakru l-lejber meta kunu fl-oppozizjoni, kunu jisaqsu għu mxbeħsib kom ta' għamlu, ta' jieb li se għamlu dawn it tip ta' balbuljati. Pero jina naħseb. Jina naħseb. Jina Jina Jek li dawn l Kelem tlet terremoti tlet terremoti kbar. Kienem il-Panama, kienem il-Vitals u kienem il-qtil ta' Daphne Karawana Galizja. Kollu saru taħt amministrazzjoni laborista u xertu punt kienem u koll nuqqasta kienem momenti ta' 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 fej ċertament il-gvern ma' s-sataċ ikum ħanidu għek kontent b'dak li ġara u kallu jkunem backlash. Ma' s backlash jien il misoqsijati hija sempliċi. Dali jiet iġri jissillu. Taħzbu li sejkun komxie forma ta' renaxximent. Jiena nemmen li sejkun hemm, ir-raġuni hija sempliċi. Għaliex il-Partit Laburista f'kull diskussjoni, f'kull dibattitu li kien ikun hemm, dejjem ġibu l-provi, ġibu l-provi, ġibu l-provi. Issa u l-provi. Aw sentenza tal-qorti bil-provi u nisem barra mu miċwieċ u jafu illi din kienet ħadma illi illi dawn il-kumpaniji flimkien ma' l-gvern, ħadmu li l-poplu malti. Ok, mela. Jaff ikun il-bidu. Għed ditkelmu dwar il-flus. Ma li l il-flus emmu koll il-ħaddima li jem li fil-da. Unniġu għal-dan il-punt. Għar dal-program se koll il-Pawlu Pac, li huwa rappresentant ovjament tal-infirmiera u għan kallem jofu dal-punt, apparti punti uħrajn, iż punt tiħi huwa il-ħaddima jizzom مش هتنسموهم يعني كان سموهم سامينهم مش حطيو هيدا سمييهم ام سوشيال ايلمنت دي فيا <applause> في دي احنا كنا يسنا اتنا طول الفلوس وينتنيت احنا اش دا تشدوا المالتين <applause> احنا كنا يسنا طول الفلوس للفايتلز الفايتلز احصل هاديه ما لكي انه يحضوا مال مال الديبارتمنت الصحه قبل حفله النوم الكوندسيونيه التخومبه او كيف كيف كينو من من زمزم Unbat ovjament il-krema li tibqa fuq il-kejk joħdu għom maħħom, maħnax fej. Mark Poli taraħ feta kumpanija Singapur liħor għalla jbirek għandu kumpanija tal-karita Londra. Imma li li da kollu, il-punt huwa dal-ħaddim għax futur għandhom ġorfin, Em sigurta li serħan tal-muħħa li għom. Jinn naħseb li dak il-punt ġestabilit għek kif ħarġet il-sentenza mill-Prim Ministru Roberta Bela li t-ta serħan il-muħmux bis l pazzienti l servizz il-kura jistaħ jitom ser jibqaw jirċivuwa immanke l-ħaddima l-xol taħħum u garantijt. U għal dak il eril il-fat il-li Iva, il-nisa f'daw l-partijt laburista, għalix il-partijt laburista jista joħroġ minn soluzzjonijiet għal fidi ċari. Insemmejt semmejt krizi fil-gvern. Mem lebda krizi fil-gvern, assigurak. L-unika krizi għeda fil-partijt ناسيوناليستات مشيئة البرتية ناسيوناليستة ومن دي لاب دا بروبلا نتكلم دوار الباسات اللي جفتاون لخار سنين عملنا حفنة وحفنة عيب عامليننا حفنة كذبيت اللي اللوم اللي نسا تي اسبيرينسا وما تيشو هايا حفنا عيار يعني فرنسا نهدو البندمية فتتا سنينيلو كونت نيشو واحدة من لاكترز من يدفيشلي في الستوريا اللي احنا نساو نفتكرو سكولو مش فرصي. L-unika soluzzjoni li joffra il-Partit Nazjonalista kienet, illi jġammi l-ekonomija u li jisakkar il-nis id-djar. Binnaħal-ohra, għvern laburista mux tal-i zera t-tama, mux bis fil-nis ma fin negozi, tal li kien bilaqal bizzejed biex jiħu l-aktar deċizjonijiet importanti fl aktar momenti diffiċli. U mandiġ dubju illi anke f'dan il-moment il-nis ċerti u konvinti pal muħa ċerti u konvinti l-ħaddima il-li gvern laburista ser ikun jatijuħu l aħjar deċiżjonijiet fl-laħjar interess tal-Maltin u l Menti ma taħsibx li u fil-politika t-tuqa kultant, ma t-iċ t-skuza ruħu jekal kollo, għax t-spicċa li kif jiejt kif jiejt taljan liktar, musta nirripeti meta turi kemmint Ikkemmen ta' apologetiku iktar innizluk taħt l-ilma imma xe forma ta' apologija għannom tal-gvern, missu kene, muxek, ma taħsebx? Iġveri, da' muxie xe s li Robert Abela u għu ta' xaħġa għazina imma skuza għal-daw l-izbali li saru, ma taħsebx li hija posta f-situazzjoni bħal-di. Għara, l-akbar sens ta' umil ta' Eġiviri il-Partit Laburista dejjem kien umli u Roberta Bella dejjem kien ċar fil-diskors tijaw. Kem meta kien il-proċess intern fil-Partit Laburista biex jinħatar ħatar meċċej tal-Partit, kif ukoll anke fil-ħar elezzjoni ġenerali 12 il-ċar ilu. Nibnu fuq tajjeb u kienem tajjeb ħafna, nibnu fuq il-tajjeb il-li kienem u nirranġaw fejnem zon l nirranġaw

minn dejjem kienet problema. rrit jaqsaqaf biex xi ħadd jew responsabilità. M'hemmx responsabilità politika f'dil ħaġa. U żgur li hemm politika li trid tintrefa. Imma xabibtana, ħabib tagħna għalinna illi, illi m'hemmx fil-Gvern Laburista, però meta ġew mistoqsija mill ġurnalist il-Prim Ministru jiġi mistoqsi, iwaħħal e ftaqablu ta' qablu fl-oħrajn, jgħid li telat kabinet diw kulħadd kien jaf, jiġifieri min se jirfaħħa responsabilta politika, jien fl-opinjoni tiegħi, ir-responsabilta ir ir politika għandu jirfaħħa il-gvern kollu. Ir-raġuni il hi illi min sena għall-oħra baqa' jivvota l-istess fondi jgħaddilhom il-flus meta jaf illi return ma kien qed assolutament xejn. U dikja responsabilta politika u dik hija distinzjoni bejn responsabilta legali u responsabilta politika, il ħabibtana tagħna inna għax kien hemm il-kawża għaddejja allura l-gvern rid bil-fors jibqa' josserva il-kuntratt il li kellu le. Il-gvern seta' jieħu id-deċiżjoni politika għal ġit tal-poplu Malti u jara li din huwa qafa. Issa l-inqatat, issa l-inqatat jien qed nistenna l prim Ministru jgħidinna jajdin nisma jiena anki wara illi jinqata l-appell, jiena n-għamil kawza sabiex inġib dawk il-fluss l-ura minn għand vajtils. Pero jiena naħseb illi jemmek għandu problema l-gvern, għandu problema moralita, morali fija, għaliex, għaliex, kim parteċipi fija dik? Naseb pala politiku, taseb pala avokat, mux pala politiku, taf li problema, għax il-vajtils, il-lum, Per se, ma tistax, ma dix teżisti. Mis-suċċess, hemm mis-suċċessu ħafna. Billi nagħmlu kawsa naħseb inkunu qed insafru lajda għal xejn. Imma l-flus iridu jiġu lura, għadha flus il-poplu. L-aħħar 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 mistoqsija, Jorvin, jien ovvjament nista' naqbad diskussjoni fu il vizjoni fil-qasam tas-saħħa, imma jidher ċar li bdil l-esperjenza kera. Il-Gvern ċertament se jkompli jinvesti fil-qasam ta' saħħa, iżda mhuwiex se jħares lejn dak li konna nisimgħu ftit snin ilu l-idea li id-żaw. Jena ma stajx nifhem għalfejn għandek tagħmel xi ħaġa meta xi ħaġa tkun qed taħdem. Ġifieri bil-Malti ġifieri jekk xi ħaġa tkun qed taħdem so għalfejn għandek biddela U mela Et nifem li l-gvern se jkompli investi fil-saxħa, izda se jizom il-saxħa taħt l-umbrella tal-gvern. Ek se jidġri, jow se jkunem u koll attentati fil votur taħseb li jista forum ta' privatizzazzjoni. Għara mux tal-li għan komplu investu fil-qasam ta' s-saxħa, tal-li meta fil-2013 fil-salarji biz konna x li l-ħaddima, ninvestu bħala l-gvern dak iż kien jinvesti 177 miljun euro fl-2023, din is-sena il-gvern ser jinvesti 380 miljun euro fil-salari. Jekk fl-2013 konna l-medicini autostok kienu il-regola tal-ġurnata u dak iż-żmien kienu jiġu investiti 68 miljun euro, illum il-ġurnata f-medicini u surgical uh, Materials ser ikunu investiti 179 miljon euro. Jekk fil-sena, fil-settur ta' s kienu jiġu investiti... Dan il-punt. Jek fil-sena kienu jiġu investiti fil-qasam ta' s saxħa 400 miljon euro, din il-sena ta' f-kemħa jikuna tiġi investiti, sejvjer fil-qasam ta' s biljun biljon euro, 600 miljon uro izziet minn żmien Amministrazzjoni nazjonalista ġivri l-assam ta' s-saxħa, mux tal-li ser jibqa' jikun priorita' tal-li ser nibqa' investu fiħ, ser nibqa' un namlu dak-kollu li jemżon, sabiex n-nis jibqa' u l la' u U damman il-uxien, t-ċertifikaħil il-li klasifikat li l ta' bħala model a serviz ta' s-saxħa fi' żmien l-aktar diffiċu tal-pandemija. ċertament Čert naqbel miħak izda ċertament.

un ninvestu fil-nis li jaħdmu f-settur tan delikat ma huwa s-settur tas saħħa Risposta telegrafika. Xie mis-sissa? Xie sissa Għal-ħaris il-gvern ma jgħatini nix garanzi għal sejb investi fis saxħa kem kien jinvesti iktar kiku dawk l 400 mit-miljoni li tajja bin ta' illi dawk li marru għal, mux kollox marru għal pagi, ma jgħatinix l-impressio daw l-400 miljon li marru il-vajtis marru għal pagi, ma marrux għal pagi, tajjeb, imma kem konna n-investu iktar, kiku dawn il-flus ma marrux fi proġett doħħan, uġvera. vera. L-ħar komment xċalla 30 sekonda. Għara, il-ridu nħarsu l-qoddim. Il-nisem barra taf min jista imeċxija, jkompli kompli imeċxija l-qoddim għall-aħjar deċiżjonijiet taf min għandu il soluzzjonijiet għal dawn s-fidi. Trajt Trestiet Roberta Bella fl-aktar u fl-aktar momenti diffiċli ħa l-aqwa fl-imkien mal-komplementa t-tim tijaw. Bla dubita' xejn min naħta l-oppozizjoni sert komplu t-tismaw ħafna aktar attakki, ħafna aktar kommenti imma Zgur

Issa jew ejdu li qed nifissa jew nkella għandi xi skorfina nieqsa imma dinija il-ħajja u diskussjoni xi reali. Wara il-break. grazie tal bqajtu maħna, nfakkarkom li t-tiraw ekstra fuq TVM. Mieħi fil-studio Paolo Paċ, mux wħġdit, jirrapprezenta l-infirmiera, u jem muqs moħra, mux ekk Paolo, jinn nisana jilek Paolo, xie sara jinnan għabu? moħra li t-rapprezentaw? Aħna, mux l-infirmiera u bil bis ma l-kategorija professionistik kważi ħafna tal-isplarijie. Il-paramedici kikun istan kun iktar, il-paramedici عنهم اللوم في الأسم الصحة باي فار الكباريون ينجي اللي انا عديه معه اللي الكباريون اللي هي بلا موت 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 فورسي ات نتكلموا فوق نومري كلام نومري مش هزين تا حدي ما نبدو فوق دا سوجيت تا شادو من لوال بارتي اللي كانوا يخدموا ما ستيوارتز اللي كانوا كل ناس اللي يعملوا الشوال li naraw fil tal-istat u stariet tal-privati li għaw f-Malta, jow kliniks. ċtisa t li dwar dawn il-ħaddima? Dwar dawn il-ħaddima? Le, dil-ħagġa li jessu l-gvernet jessigura li l-dawn jessiet keċċew, ta' smajta smajta maħatta xie sorprisa l-lum il-ħaddima fl stariet u ma prezzjuzi għanna numru sostanzali ta' s-sortiġis Ġviri, u najt il-verita, stuward għatba kien jinħass fl-istarijiet, minni meċċieħ u ma' malti, illi nafu, għabib tijaj, minnom il-om marajlekx għabbe elezzjoni ta' dar t-vizmin nazjonisti, u kol kienu għemmek, dil ħaġa ta' kontinuita' u musijiet keċċew il ħaddiema ist-test turiz, ġdawni il-om għemmek snin tual jahdmu għemmek. Ġviri, ħafna għafna mal m ma ma'l-viciejċu ma' daħlu mal ven emmim kim ma'l-FMS. Bix niprovan fis ftit is situazzjoni realistikament, ħafna minn daw il-nis, ma' ħassaw il-bidla fit-meċġija, muxek? L-iktar, għara, l-iktar aspet negativ li kienem fi għadil bitċa xoħli. fil għal fil-konfront għal-ħaddima. kienu tnejn waħda kienet li daw jaħdmu f'ambjent mhux li taħdem fih. Kif għallinkaw l-ewwel parti l-investiment li ma sarx, fatti aħna bħala union konna konna ħriġna industrijali l-fiżjoterapisti biex jirranġaw il-fiżjoterapi department ġu sal luqqa. Tisi ċentru tal-fiżjoterapija Iċ-ċentru ta' Malta u għas għalluqa ta' Stewart. l da' baqa għal ċertu snin ma' iktaraħ mużewk lajklu jena. Laqam tal-kif mortar l post jinnissa 38 sena għasam fil ta' s-saxħa u dal-post ma' mbidirx. Unbat b-saxħa tal-membri ta' għana u blurin għamena t letxur li unbat Stewart kien irranġaħ ma' għara t-leċċur industrijali biex inġalum jufqo xie flux fil dipartiment tal-Fizioterapija. Ija mullu raftit, qabel ma' neġu għal dal-punt. Kien jem taħse il ħtieġa li mullu għal dal-pass ta' privatization? Għani koreġi, fil-fat f-mal taħda l-gvern, għifiri taħda l-gvern, għifiri, sa' ruġiċ privatizzazzjonijiet. Lu privatizzjoni saħret, għada mill-liz, Vincenz. Fil-qasam tas-saħħa, saxħa għedditkan. Fil-qasam tas-saħħa, saxħa għedditkan. Musa, fuq Le, E, u da l-investiment sar fil-l-anzjani bħa private, private public partnership ma kontraturi privati li imbena state of the art ħames mit san Vincenz ma l-privat u tat il flot taħħa li konna pr partnership e, Ina, ma l-privat il-gvern miċħa ġazina jina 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 li jina <laughs> refurbishment aw jekk kien qatt ma ħadd privat li jagħmlu flimkien fil-fatt li dak l-ispall hemm San wara 15 sena ħajqa' tal-gvern hemm ħames mit sodda l-ispar ta' ngħidulu ta' DB Ma jlek xi sbaħ minn state of the art, ġifer mek kien nexxiet. Nifqu 35 miljun fih biex mlewħ. U tista' tajt verament servizz tajjeb għall-poplu, għall-pazjenti u infermira ambjent vera sabija. il-regola li tejt, jow il l-argument li tejt, il-privatization ija ħazina, miġ dogma muċek? Le, zgur, ma la biex maħħa, għansi, ħanajt il-verita, xgur tant il- Tant għandu burokrasija biex jammel tenderings biex jammel ċertu proġetti, li l-privat mux morbud bijum, li l-privat iktar jasal malaj biex jibnis bħal dak bħal li kukku dan għal-ven, dem s sni, jek tara l-isparit li brejn għal-ven, jek tu mater dej, jek tara s ċmar Xmar zmerġ fil kustjoni tal-vajtis u l Tal-vajtis, dawn, kif ġo għawek, għedu n na flart, li konna xettiċi imma tant għannaċ ta' investiment fil-bini, fil fil-dan, fil li jisu kolħat jisu ħaxa li Ah, flaħħar ħar need d breath of fresh Ovvjament, wara sena sentej, aħna pala professjonisti u li naħdmu fih, naħdmu għawdex, deru li l-investimenti għabdow x siru. Għiviri, li najt, kem verament kellom l-iskop li għamlu investiment mil bidonet nissa li għatman ħasset u għatman għaf li kena unista stiwa, jow tal-VGH, li sajna niddiskutu, tara l-aspet, għax paqa, -isul e, li l Li weġġat li iktar bati l-ħaddiema li da saret headcount fit-2015 meta sar il-kontrat tal-VGH. jisul l ispan ħaj headcount. Daħan tik il-pagi għal-dal-nis, il-gvern għallom, jisar l-komplamenti e, t-toħġu u mintu. Kif ġit l steward l-VGH? in qabdu fermieri u ħafna minn membri Li l-fernjajt Skont il-ħed kamħanim xieħin, marċan U steward jgħidu li marċin ħalla som Tantu ek, f-marċu tas-sra l-ohra, waqt telezzjoni, -la keringrek, laqas, kerna biex naħmu, biex naħdmu -na għal-pazzinersis biziet għal-marit. Umbat, again, xar tas-sun industrijali, umbat li kien għamel, Mr. Fern, kien li dan tom ta' grupp ta' nfermiri tal-kontrattur li l-materdej, imma għadmu għom ġo Imma mux ta' keringrek, mu mux ta' steward imma ta' mater dej, imma selfu Biex Bix, bix ikunem, bix ikunem, bix ikunem, bix ikunem, li ma jqax. Em, ġossi, s-sessi għawdex, tal-lajna nisbid direttivi jgħatmu għemmek. Għaxi, għabdu fil-kostjon minn ħajħallas, sa' tant, għemmek l-operazzjoniet għawdex, xaħat jt-sterilizza l-istrumenti, ma' kienem hemm minn sterilizza l-istrumenti, u tal-lajna jgħum bid-direttivi jgħem, bix peċi jgħompli s-servis, sa' tant, tilwi ma' bejn il-gvern u s minn ħajħallasom, kienem ħafna min tal-affarijiet, u għana l-un jizin fin nofs. Kontrat għat marajnieħ, u li tamel headcount u jgħafim, man spari jivolvi, li u li li tinkwetani, mux l investiment li kalli għamir stiwart, ma mirx, għax di kiena l-kolħat, semmejtu ma, li fit 2015, peress li l-gvern kienet jibbargen jalla ħajsiru ċertu investimenti minn Stewart, l-investimenti tal-gvern li l-lum u l-ħat jawbjom of kull budget Mr. Mount Carmen binija ġdida, outpatients, kolla investimenti għanna bżonno, outpatients bil parkiet meħħa, Madden and Hospital, refurbishment ġdid ta' Monte Carmeli, da' ma' sarux. Għara, ebbe kett nispeċaw pazjenti fil-kuruturi u fl-erjas u l-infermi l marita ta' ħallas prezz. Għax, Kiku kus għare daw kis sodotta St. kien nisarraħ il-Mater Dej. Mela, it talima jek forsi nipprova naqra ftit jow l-namel daċċej ta' presja da' dakli jettejt huwa li realistikament il-privatization mi jiex kalma għazina. Ovjament, ma min ta' mela tkun ċert li qed titkellem għan nis That's right, Ovjament, da' ma sarx, da' ma sarx. Ezzat. Il-lum il-situazzjoni mill- perspettiva tal-minjoni marufa kriżi f'dak l-għandu samma rizorsi umani. Għanna kriżi f'dak l-għandu samma infermiera. Naxseb kolħat mod pozitif jew negativ da, da l-isptar, fis sens mux negativ toma ħażina fl isptar li, li kollok t-mur l-isptar. U tara bajnek xin il-realta. Kem serja l-affari ta' rizorsi umani? Ara, li ikollok ġurnata ħażina fuq il-posta xol normalissima. Imma li kollok issa tista tajda l-ħar erba snin nofs il-kompliment fi li wasanna f li aħna nħoġu direttivi biex innaqsu s-sodot li jembarra forse forsi mal poplu bizan pizan vincenz wasanna biftejn wara l tal-lawna l orti li tenna naqsu l-murta s-sodot un daħlu sebajn infermin tal-kontratur Pakistan il-lum n-dependu mill pakistani u Indjani. U l li kelmun għannu nġejnu koll nerżiz mill-Afrika. Sajjina billi kollok taħlit ta' barrani mal malti ma' fija xeħ şey xazit, għaj li barra ma' imma li kollok suħalli un bat, xaj mill-barranin bis, li jen problema ta' lingwa ta' kultura, għedik tibda tħokrasi. U xin jitt soluzjoni? Le, kifet jamlu għvernijiet verni jitt uħraċ, tittamela għat u uħħġa tittamela għat rajenti, b'tali mwot, li l li tagħmel mal ma infermira u l-wibel, ma t-tċi t ħattijħor Aħna għamilna diversi sektor l-agreements, -ag kemm ma l-gvern nazjonalista u kemm ma gvern, -kem mal -gvern ta' lejber dak ha, li nkunu ġibna li tajt bil-militantizmu, bil-azzon industrial, di għam nidru aħna militanti, jun jien zohra jmoru u jtujilom fuq platta vidra għar nidru aħna militanti. ħattijħor, meta ikollog dek li għajdullu xaħġa li ġibta speċjali għal-infermier biex tħajjar, U mbati t-tijalħati s-sugu taħħa kun int Ġara, professjonietu ħra ma' tobba u bizzejt, aw abondante ta' tobba fil-pajis, ta' paramedici aw abbondanza ta' paramediċi Meta t l infermiera meta b'nidem zazuħ diħal l-universita' u jazel għaw fejtmur, ġob opportunis fil-pajis għaw u koll. L-il-kas tal-infermira, k-musset dik ma jitħolħat. Ġven di fi klim sempliċi li biex titħol infermieri l-lum mhux attrajenti biżejjed. Le, le, mhuwiex. Iż-żarżaħ tal-lum bla jdu jaħdmu ta' billej, ħdut, festi, ħajtek 12 hour shift, se madwar id-dinja kollha tal-aspetta. Wasanna f'dal punt li għanna bżonn niskrappiċċaw. Iwa, dan huwa l-Ewropa reġistrat fuq. Kważi, l ta' għadda 58.000 nuqqas ta' l-Amerika għandu 1.3 miljon, ġifiri, tinduna għazzar zaħta l-lum, computer, job opportunities, sannamlu l-medzi ta' għana, l Laħar mistoqsija għax tar l ħin Dejjem nisimaw u naraw statistika li turi li s servizzi s saħħa maltin u fost laqwa dinja Ma' laqbix maħħom. Dawn u ma' esagerati, u ma'. Ejwa, ma' laqbix naf li għanna staff kantin jiet jintuza bil pazjenti għalla għanih bil-direttivi fetax għanna liberija, għanna sit kuruturi għanna ftaħnir berja zohra daw najdilom jien l-infern ta' dinja kemm l-infermir u kemmal pazient rajna daw id disposable a disposable plastic toilets u plastic showers Monte Carmeli għanna problema kbar ta' sodot ġiviri jinn zgur maħnix dak il-level mux mħabba l-infermiri l professjonisti ta' għana, il-waiting time ta' għana reġazdit l-emerġenza, għaxa, għadda xirxija. Dawnu maffarijiet li għasra, sanissan u għodon għajdu stewart jien xikortanti konforġi furu fuq Mr. Fern, għal-fejmu xeħt namlok l-investiment għal-fejmu għamni niswa ġodda. Ma bħat tibda t-iġu fiddub, forsi il-fors ħadonna Stewart, għal Mr. Fern ma' millomx, l-istoria t u t Għandi ħafna kter mistuqsijiet, mandħal-ħujn disponibli għalina, ovjament. Dottif ta' mistuqsijiet li għajjemt, kikun iċċiqna mill-ħom il-Ministru ta' s-saxħa, s-sidinatijaw li l-uja għadam miftuħa, fej kon mistuqsijiet fuq numru ta' punti, minn minn d darba li kien għal-program. n ħafna mistuqsijiet uħra. Wasalna fl-ħar tal-program, l-għal-parti tal-program, għal mill perspettiva eh, politika fit-tina part tal-programm konna iktar daqxej down to earth for realtajiet li joltu il-settur iktar importanti li ovvjament l-infermiera li huma it-tista tgħid is-sinsla tas-servizz tas-saħħa. Grazzi lilkom, il li tajjeb niltaqgħu nhar it-tnejn l-istess